L-aħbar li l-Kummissjoni Ewropea approvat il-ħolqien tal-Bank ta' Żvilupp Malti kienet ta' sodisfazzjon mhux biss għall-Gvern Malti iżda anke għal dawk l-istituzzjonijiet li jaħdmu mal-kumpaniji żgħar u medji fosthom il-Mimkoll. Iċ-Chairperson tal-Malta Investment Management Company Limited, Adrian Said, sqarmana li l-bżonn ta' dan it-tip ta' bank f'pajjiżna kien ilu jinħass, b'mod speċjali minħabba nuqqas ta' alternattivi ta' aċċess għall-finanzi f'pajjiżna. Għedin tiġi indirizzata dak li għedlu market failure li xi kultant inti s-suq ma joffrix ċertu opportunitajiet għal ċertu gaps jew niċeċ fis-suq li m'għandhomx ċertu kriterji li jistgħu jissodisfaw il-banek normali, so to speak. Allura naħseb dal-bank qiegħed jimla dak il-void li sallum eżista. U għalhekk naħseb allura il-pakketti issa qiegħed jingħalaq. Said fakkar kif il-kumpaniji ta' daqs żgħir u medju jsibuha diffiċli ħafna biex il-banek kummerċjali jagħtuhom il-loans li jeħtieġu biex jiftħu jew jespandu l-operat tagħhom. Stqar li din il-problema se tittaffa permezz tal-Bank tal-Iżvilupp Malti u miżuri oħra reċenti li tnedew bħas Seed Investment Scheme li toffri aċċess għal finanzi minn investituri privati. Pajjiżna dejjem sofra ħafna mill-aċċess għal finanzjament għal kumpaniji żgħar jew startups. Dak li l-lonċjajna xar ilu bis-Seed Investment Scheme diġà qiegħed jagħti ħafna frott u ġa kien hemm domanda qawwija għal din l-inizjattiva. Il-fatt li issa hemm id-Development Bank li ħajkun qiegħed jagħti u joffri inċentivi u anki finanzjament bħala self lil startups ikompli jagħti u jinforza l-aċċessibilità għal finanzi. Iċ-Chairman tal-Mimkoll saħaq li huwa konfidenti li dawn il-miżuri se jkunu katalisti biex kumpaniji ġodda jimirħu fuq sma mhux tradizzjonali u bekk tespandi l-ekonomija ta' pajjiżna. Naħseb li bid-Development Bank u anki b'inizjattivi oħra kemm tal-Malta Enterprise, kemm tal-Mimkoll, issa jsu il-pakkett qiegħed jingħaqad. U naħseb biż-żmien nkunu iktar f'pożizzjoni aħjar bħala pajjiż biex nikkompetu biex ikonna aktar startups li jiżviluppaw hawnhekk, oħrajn li jiġu minn barra u nibdew nġibu teknoloġija ġdida lejn Malta. B'daqstant għodda l-aċċess tal-finanzi disponibbli għal kumpaniji Said stqar li issa l-pass li jmiss għal pajjiżna huwa li iktar żgħażagħ jitrawmu fl-intraprenditorija biex jiżdiedu n-negozji u tibqa' tkun iġġenerata l-ekonomija.